Il-Partit Laburista xtara binja fil-Ħamrun li se sservi bħala l-każin tal-istess partit f'din il-lokalità ċentrali. Il-każin mifrux fuq 4 solari jinsab fit-triq il-kbira San Giuseppe, 4 bibien l-isfel minn fejn il-Partit Laburista kienet jikri binja oħra bħala l-każin tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista spjega kif ix-xiri ta' din il-binja saret b'ħafna għaqal. Hija binja fejn kull solar se jkun jagħti jirrendi wkoll finanzjarjament, ġifieri kienet deċiżjoni għaqlija li ħadet l-amministrazzjoni flimkien mal-kumitat biex bħala partit ikollu l-binja tiegħu hawnhekk ġewwa l-Ħamrun, imma mhux taqbad tixtri bla doġġ tfittex proprjetajiet illi jagħmlu sens. Sa ftit ta' snin ilu din il-binja kienet isservi bħala l-Kunsill Lokali tal-Ħamrun u fil-passat kien joqgħod fiha l-ewwel qaddis kanonizzat Malti San George Preka. Is-Segretarju tal-Kumitat Laburista tal-Ħamrun Mario Caruana spjega kif it-qassim tal-binja li ilha mibnija madwar 25 sena inbidel biex jakkomoda lill-istess kumitat. Nitilqu mis-solar tisfel, ġifieri qed nkunu ground floor u basement fejn ħatkun żewġ solari fejn ħajtilqu għall-kummerċ bħala kafetterija bar and restaurant. L-ewwel solar ġie konvertit fil-uffiċini amministrattivi tagħna tal-lokal fejn minn hawnhekk ħajkun il-qofol tagħna tal-ħidma politika, ġifieri s-sustanza tagħna ħadkun hawnhekk. Fit-tieni solar se jkun hemm sala li se tkun tista' tinkera, filwaqt li t-tielet u r-raba' solar se jkunu mikrija wkoll għal skopijiet ta' uffiċċji. Kull solar għandu kobor ta' 70 metru kwadru, bir-raba' wieħed igawdi xena mill-isbaħ tal-Knisja Parrokjali iddedikata lil San Gejtanu. Il-President tal-Kumitat Laburista tal-Ħamrun Silvana Civelli fissret kif l-iskop u li din il-binja trendi li l-annefisa u għalhekk appella tal-lajnuna mill-kostitwenti Ħamruniżi. Dan hekk kif fis-16 ta' Marzu se jkun hemm Open Day fl-istess binja. Sa nagħmlu Open Day biex dak li jkun inħeġġuh jiġi jagħti d-donazzjoni tiegħu filwaqt li jiġi jara l-potenzjal ta' din il-binja u kemm sa sservi għal affarijiet ħalli ngħinu l-Partit Laburista ikompli jagħmel il-ġid li qed jagħmel fil-Gvern. Ix-xiri ta' dil-binja fil-Ħamrun isegwi s-sejħa ta' espressjoni li ħareġ il-Partit Laburista għal kiri ta' proprjetà magħrufa bħala Raffles f'Pembroke, sejħa li qed tkompli tattira ħafna interess. Għadhom sissa in-nies qed jiġu jistaqsu u jinvolvu ruhom biex jaraw x'iridu jagħmlu dwar il-proġett ta' Raffles, proprjetà li għandha potenzjal enormi u proprjetà li hija wkoll ta' valur storiku għal pajjiż ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.